Neville Gaffal, konsulent f'Kastilja li l-irwol tiegħu baqa' qatt ma ġie spjegat b'mod uffiċjali it-tlieta li għadda rritorna l-Libja bħala parti minn delegazzjoni tal-Gvern. Fil-fatt ismu reġa' feċ f'rapporti mhux biss lokali imma wkoll internazzjonali b'Neville Gaffal jidher anke fir-ritratti pubblikati fuq siti Libjani. Il-Gvern Malti ma ħareġ l-ebda stqarrija dwar dawn it-taħdidiet tad-delegazzjoni Maltija ma' uffiċjali Libjani li fosthom kien hemm anke l-Viċi Prim Ministru Ahmed Mattiq. Skont il-Gvern Libjan, Gaffal mar mal-Ambaxxatur Malti għal Tripli, Charles Saliba, biex jiġu diskussi relazzjonijiet ekonomiċi u kummerċjali ta' bejn Malta u l-Libja. Meta mistoqsi dwar din il-mawra, Neville Gaffal qal li ma jistax iwieġeb u li ma jistax jgħid x'mar jagħmel u qal lit-Times biex jintbagħtu l-mistoqsijiet permezz ta' email. Neville Gaffal nistgħu ngħidu li huwa figura ċentrali fil-Partit Laburista huwa parti miċ-ċirku ta' nies magħrufa li jkunu qrib ferm ta' Keith Schembri, iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa kien involut fl-iskandlu tal-viżas mediċinali lil numru ta' Libjani u kien eventwalment tkeċċa mill-Ministru Chris Fern fejn wara din it-tkeċċija l-istess Gaffal baqa' jirrapporta x-xogħol fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja allegatament fuq bażi volontarja.